Wara xhieda ta' sija mal-Kumitat tal-Parlament Ewropew PANA li qed jinvestiga l-Panama Papers, Marija Efimova, il-whistleblower tal-kumpanija eGrant, f'kummenti mal-ġurnalisti Maltin qalet li għaddiet numru ta' dokumenti li kellha lill-Parlament Ewropew. Il-whistleblower Russa tat ix-xhieda tagħha lill-Parlament Ewropew għall-ewwel darba permezz ta' video conference. Skont Efimova li kienet taħdem mal-Bank Pilatus, dawn id-dokumenti kienu ta' għajnuna għad-delegazzjoni biex tkompli tifforma stampa aktar ċara tas-sitwazzjoni. Ir-Russa Marija Efimova kienet għaddiet l-informazzjoni lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia dwar kontijiet sigreti f'isem Mart il-Prim Ministru Michel Muscat li fihom allegatament ġew trasferiti miljun euro mit-tmexxija tal-Azerbajġan. Is-Sinjura Muscat dejjem ċaħdet dawn l-allegazzjonijiet. Efimova ħarbet minn Malta wara li qalet li kienet qed tibża' għal ħajjitha u ddikjarat li l-ġurnalista Caruana Galizia kellha tagħmel l-istess. Wara xhieda mal-whistleblower Sven Giegold qal li l-membri tal-Kumitat ikkonfermaw id-dubji li kellhom dwar il-mudell ta' negozju tal-Bank Pilatus. Giegold iddeskriva x-xhieda ta' Efimova bħala waħda interessanti ferm. Fuq Twitter, iċ-chairperson tal-Kumitat Anna Gomez li hi soċjalista qalet li x-xhieda tal-whistleblower kienet interessanti. Iddeskriviet il-Bank Pilatus bħala magna tal-ħasil tal-flus tal-Azerbajġan u n-neksja biti f'Malta.